6 każi ġodda fosthom 3 immigranti li ħarġu pożittivi wara li saru 20 test minn fost dawk li nsabu fl-Open Center ta' Alfar. Każ ta' mara Awċija li ħadmet l-aħħar it-tlieta, student Malti ta' 21 sena u raġel Malti li jaħdem f'entità tal-gvern. Bekk it-total ta' każi pożittivi issa telgħu għal 399 li minnhom 44 persuna fiequ. Bin-numri ta' dawn l-aħħar 3 ijiem ikunu numri baxxi ferm. Madankollu waqt il-bulettin mediku tal-lum il-professur Gawċi qalet li dawn in-numri xorta ma jserħux ras l-awtoritajiet tas-saħħa għaliex din it-trend trid tibqa' tidher fuq numru ta' ijiem u saħansitra ġimgħat biex tkun effettiva. Il-numri individwali mhumiex indikazzjoni ta' eżatti x'qed jiġri, imma jista' jkun li jkun iktar każijiet li forsi għadhom sa issa ma ġewx għandna testijiet, allura dejjem aħna nappellaw biex dawk in-nies li għandhom is-sintomi importanti li jkellmuna mill-ewwel fuq il-helpline ħalli aħna nagħmlulkom it-test u bekk aħna inkomplu nsaħħu dejjem il-containment strategy tagħna. Hija qalet li n-numri żgħar tal-aħħar ġranet ma jistgħux jitqisu bħala sinjal li l-curve bdiet nieżla. Huma ftit il-ġranet li s'issa kellna li huma numri vera żgħar, aħna qegħdin nkomplu nħarsu lejn it-trend line u inti jrid kollok numru ta' ġranet u anke ġimgħat biex tara vera li inti jekk ilħaqx il-pik jekk platojjajx u mbagħad tibda tara jekk hemm xi niżla. Għalhekk hi enfasizzat li bħala pajjiż minkejja li n-numri huma baxxi jridu nibqgħu attenti u tennit l-appelli li ilhom jagħmlu l-awtoritajiet tas-saħħa. Gawċi saħqet għal aktar minn darba li bħalissa bħala poplu qed nesperjenzaw sitwazzjoni li mhix normali u rridu nadattaw għal stil ta' ħajja differenti. Iċ-ċirkostanzi ta' bħalissa żiedu l-ansjetà f'ħafna nies anke f'min forsi qatt ma bata minn ansjetà qabel. Fl-isfond ta' dan kollu se jiġi offrut servizz lil dawk kollha li bħalissa għaddejjin minn żmien ta' ansjetà. Aħna rridu niftakru li bħalissa qegħdin sitwazzjoni li mhix bħal normal. U għalhekk flimkien ma' Richmond Foundation u l-Ministeru tas-Saħħa aħna ħloqna l-helpline ta' 1770 li huwa qiegħed hemmhekk 24 hours available biex tkun tistgħu tagħmlu użu minnu u nappellakom biex jekk għandkom bżonn għajnuna tkellmu mill-ewwel. Sa issa saru total ta' 20,139 test li jinkludu fost l-oħrajn testijiet li qed isiru minn numru ta' persuni li mhux qed jippreżentaw sintomi sabiex isir magħruf aktar dwar l-imxija tal-virus fost nies mingħajr sintomi partikolari. Kif ukoll testijiet repetuti fuq persuni li huma infettati sabiex ikun magħruf jekk il-persuna għadux jimmarka pożittiv għall-virus jew le.